U miktar minn 15,000 dawk li rreġistraw mal-Malta Public Transport tal-Linja Card. Il-kumpanija qalet li dan huwa ammont sostanzjali meta wieħed iqis li l-applikazzjonijiet ilhom miftuħa għal 3 ijiem biss. Minn dan l-ammont aktar minn 5,000 kienu anzjani li rreġistraw bil-kart anzjan. Fis-stqarrija l-Malta Public Transport qalet ukoll li ammont konsiderevoli ta' dawn ir-reġistrazzjonijiet kienu ta' barranin li jgħixu f'Malta. Sostnew li dan is-suċċess huwa frott is-sistema sempliċi li biha wieħed jista' jirreġistra fejn fost oħrajn mhuwiex qed jintalab ritratt tal-applikazzjonijiet ta' persuni li għandhom karta tal-identità ġdida jew liċenzja tal-karozza. Dan għaliex bil-kunsens tal-klijenti, il-Malta Public Transport tista' taċċessa l-informazzjoni personali tal-applikanti permezz tad-database tal-karta tal-identità jew tal-liċenzja tas-sewqan. Fil-fatt aktar minn 85% ta' reġistrazzjonijiet ma kellhomx bżonn ta' sottomissjoni ta' ritratt. Il-5 cards tal-Linja Card se jibdew jintużaw minn Lulju li ġej. Din is-sistema se tiġi implementata biex jitnaqqas l-ammont ta' biljetti li jinxtraw mingħand ix-xufiera. Fil-fatt, l-unika biljett li se jkun jista' jinxtara mingħand ix-xufier huwa dak ta' vjaġġ bi prezz ogħla minn normal. Il-pubbliku huwa mħeġġeġ biex jirreġistra tal-Linja Card billi jidħol fuq is-sit www.tal-linja.com jew iċempel 21 222 000.